Il-milied namluh aħna lil xulxin, jekk aħna nkunu qrib xulxin, jekk aħna nkunu preżenti għal xulxin, li nkunu parti minn ħajjit xulxin, u int tilqani bħala parti minn ħajtek, bekk namlu milied sabiħ. Kliem ta' appell mill-Arċisqof Scicluna waqt intervista fuq il-programm Bejn Tnejn. Matul din l-intervista l-Arċisqof Scicluna appella għal paċi fil-qalb ta' kull bniedem. L-ewwel nett il-paċi fid-dinja tibda fil-qalb ta' kull wieħed waħda minna. Imma il-paċi mhijiex biss in-nuqqas ta' gwerra jew in-nuqqas ta' ġlied. Għax jiena jekk għandi qalbi tom fil-mibeda m'għandix paċi. U allura kull mument dak li ta' parsi paċi jista' jispiċċa. Mistoqsi dwar għalfejn l-Arċisqof jitkellem fuq numru ta' suġġetti li mhux bil-fors ikunu direttament għandhom x'jaqsmu mal-Knisja u r-reliġjon, l-Arċisqof irrisponda hekk. L-Isqof irid joqgħod attent li l-kelma tiegħu tkun dejjem kelma għal ġid komuni. Mhux għal xi vantaġġ ta' xi ħadd. Wis l-inqas ta' xi partit politiku. Għandu d-dover għax din huwa l-Evanġelju ta' Ġesu jiddefendi l-fqir. Imma il-faqar huwa ta' ħafna kwalitajiet. Pereżempju wieħed jgħid l-Isqof għaliex għandu jitkellem fuq l-ambjent, fuq is-siġar u l-fjuri. Dak mhumiex huma parti mill-meħla tiegħu da, mhux qed jindaħal iż-żejjed. L-Isqof għandu dritt ukoll kif jgħallem il-Papa Franġisku jħossib il-ġenerazzjonijiet futuri. L-Arċisqof tkellem ukoll dwar persuni li se jqattaw dawn il-festi weħidhom u trid tkun is-soċjetà li jinkluduhom u jżuruhom. Aħna għandna faċilità kbira li naslu minn dar l-oħra u tajjeb li f'dawn il-ġranet qaddisa tal-Milied, mod speċjali nieħdu ħsieb il-qraba tagħna li huma residenti fid-djar tal-anzjani, jew inkella fl-isptarijiet, jew f'residenzi ta' riabilitazzjoni u nżuruhom għaliex dak jagħmel il-Milied sabiħ ħafna. Waqt l-intervista fuq Net Television, l-Arċisqof ukoll tal-awguri tiegħu lill-poplu Malti u Għawċi. Jiena l-awguri tiegħi l-poplu Malti u li nagħmlu sabiħ, milied sabiħ il-xulxin billi inħarsu lejn qalbna u ngħidu qalbna tkun mimlija bil-paċi li għati Ġesu, qalb li tħobb u li taħfer. Għandna bżonn inħobbu, għandna bżonn ngħadru l-xulxin, għandna bżonn naħfru l-xulxin, għaliex il-paċi tibda fil-qalb u hemmhekk ukoll issib il-għan tagħha. Wara l-intervista li saret fl-istudios ta' Net Television, l-Arċisqof Scicluna ltaqa' ma' numru ta' ħaddiema ta' Media Link Communications waqt li kienu fuq xogħolhom.